Grazzi li jadridu li tkunu maħna l-lum ekstra fuq TVM. Maħna fl-studio, erba personalitajiet, Kurt Sansone, online editor, www.watoday.com.it, Robert Arrigo, persona li ovvjament mhux biss jirrappreżenta l-Partizzjonista fil-Parlament, huwa kif ukoll huwa deputy leader tal-Partit Nazzjonalista fil-ħin huwa David Agius, Carmen Sammut, opinjonista, persuna li kemm il-darba smajna titkellem dwar il-politika, Michael Falzon, persuna li l-lum huwa tista' tgħid sinonimu mal-analiżi politika u kummenti wkoll fuq dak li tgħid il-medja u dak li nirrapportaw. Ħanibda bik Robert, jiena ħanaqbis mill-ewwel fuq is-suġġett. Qegħdin f'nofs tista' tgħid l-att tal-voti, kunsill lokali, il-ħadd li għadda kien hemm is-sitwazzjoni fej kien hemm riżultat li ħalla l-Partit Laburista berba siġijiet kontra tnejn. Distakk bejn iż-żewġ partiti li huwa fost l-ikbar distakki li qatt rajna fl-istorja politika Maltija. Inti mbagħad mort on record vera qabel ma kellna idea tar-riżultat, it could have been worse sa kienar. Imma llum issa meta l-affarijiet qed jgħodu f'posthom u qed naraw ukoll illi fil-kursill lokali qed jintilfu kursill importanti għall-Partit Laburista pereżempju fil-Belt. X'inhi r-reazzjoni tiegħek? Meta iva għandek reġu, meta tajt il-komment jiena kont f'xi 9:30 ta' fil-ħodu u d-dejta li kienet bdiet ħadd toħroġ kienet bit-telf ovvjament. U xi kultant kellna l-ajdut li konna anke naqbżu l-50,000 differenza. U allura tajt il-komment at that time li it was very fluctuating. Xorta hija l-ikbar margin li l-Labour Party għandu fuq number one votes fuq il-Partit Nazzjonalista. U dik ridu ħanarawa. Kien hemm min iħobb iċ-ċifri, kien hemm min jista' jivvota xi 370,000. Ma votawx 110,000 inkluż il-barranin li huma jishom 20,000. Allura l-ikbar partit by far huwa Labour Party, mbagħad il-Partit Nazzjonalista, mbagħad the non-voting party li dawk ivvotaw ukoll taw il-messaġġ tagħhom ukoll. U kien hemm mbagħad fuq number four, fourth party hija in-numri ta' invalid votes li kważi laħqu 4% qatt ma kienet laqqas. Mbagħad the extreme right. Jiġifieri dik il-scan li għandna ta' nhar il-ħadd. Ma mhuwiex sitwazzjoni feliċi għall-Partit Nazzjonalista. Hija sitwazzjoni inkwetanti u inti. Żgur li le, jiġifieri. U l-ewwel ħaġa li trid tgħid hija li inti tlift u tlift bil-kbir. Jiġifieri dik hija dawk huma sa nut il-noqgħod ngħidu. Fil-fatt ilu l-Partit Nazzjonalista naraw il-messaġġi, eċetera. Dan huwa l-iskan li llum għandna u rridu move forward minn hawnhekk. Jiena ma nemmenx li nagħmlu xi analiżi dak li ġabbarna il-ħadd li għadda. Jiena nemmen aħjar fuq pjan how we're going to move forward. Imma normalment u din hija kwistjoni fej fl-2013 kien hemm elezzjoni fej il-Partit Nazzjonalista telef, imbagħad 2017, imbagħad kien hemm ukoll istanzi oħra fej kien hemm ukoll nuqqas ta' sfiduċja u dan mbagħad test ieħor elettorali. Ekku. Meta tgħid move forward. Jiġifieri move forward jiġifieri business as usual u assolutament jisu ma ġara xejn għax jisu hemm dan il-messaġġ li qed jitwassal għand in-nies. Doing nothing is not an option, jgħid l-Ingliż. Issa Joseph Muscat ippikja wara 5 snin fl-oppożizzjoni u 6 snin fil-gvern. Ma laqas kien hemm dak id-distakk meta Hoover. Joseph Muscat. Ekku, imma kif ikun hemm iċ-ċikli dan ippikja. Aħna dawk iż-żminijiet għaddejna minn tliet kellna l-Gonzi, kellna l-Simon Busuttilu, kellna Lejru d-Delija. Too short a time jiena li anke ta' Simon, jiġifieri 4 snin ma ddawwarx l-affarijiet kif il-leader ikun jixtieq jagħmilhom. Setta kellu 5 snin imma l-elezzjoni ġiet qabel għaċ-ċirkostanzi tal-qtil ta' Atta Defni, eċetera. U għallura l-sitwazzjoni li manage il-Partit Nazzjonalista ma tafx. Li fl-aħħar manage il-Partit Nazzjonalista, jiġifieri yes, it's correct, jiġifieri m'hemm xejn. F'daw is-snin li għenet il-Partit Nazzjonalista, ġifiri ibda mill-Facebook. Ġifiri naħseb
l-ar kompetitur li għandu il-Partit Nazzjonalista huwa l-Facebook. Dak huwa fenomenu tal-medja soċjali li naħseb li ħafna nies ma femmux ukoll l-impatt li jista' jkollu. Għalkemm hemm ħafna echo chambers. Kert inti ovvjament kont on the ground, kont qed tara l-affarijiet kif huma għaddejjin, għandek esperjenza twila tal-elezzjonijiet. Realistikament, x'kienu meta tħares lura? Għalfejn taħseb li id-distak kiber, għalfejn taħseb li issa ninsaw x'qed jiġu sondaġġi għandna klib żgħar fuq sondaġġi, ma għalfejn taħseb li id-distak kiber. X'kienet ir-raġuni principali? Ħanħu spunt milli qal Roberts li l-Partit Nazzjonalista ilu jitlef. Fil-verità, l-aħħar maġġoranza assoluta fil-pajjiż, jiġifieri l-Partit Nazzjonalista qabeż il-50 fil-mija, kienet fl-2003, l-elezzjoni tal-Ewropa. Min dakinhar l-aw, Partit Nazzjonalista baqa' niżel. Aħħar elezzjoni ta' Fine Kadamra. L-aħħar elezzjoni ta' Fine Kadamra. Fit-2008, minn kien rebaħ l-elezzjoni, rebaħ b'maġġoranza relattiva. Ġifieri fil-pajjiż ma kienx hawn maġġoranza assoluta favur il-Partit Nazzjonalista. U ilu minn dak iż-żmien. Jien għalija il-ħadd li għadha kienet rebħ oħra għall-Partit Laburista, telf oħra għall-Partit Nazzjonalista f'dan il-ċiklu li ilu li beda mill-2003. U naħseb il-problemi li hemm jittraxxendu jekk għandu x'jibqa' jidrin dalija, jekk jinbidilx il-kap jew le. Naħseb il-Partit Nazzjonalista wara li Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea għandu kriżi ta' identità. Hemm isim ta' fazzjonijiet ħanajdu l-omek, il-grupp ta' Simon, ir-Ribelli, li meta tkun il-counting hall tirrealizza. Kamtu tkun iktar palpabli għax qed tara n-nies quddiemek, daw in-nies li huma l-volontira li jkunu wara l-perspex u tħoss dik it-tension. Jiġri għandek il-kwistjoni ta' fazzjonijiet u mbagħad dawk li huma jappoġġjaw il-delija li ġustament jgħidu sma da ġie għalhekk bil-maġġoranza tal-membri he's the legitimate leader. Jiġri diġà għandek dil-clash bejn daw ġiex gruppi. Kif nara jien daw il-ġiex gruppi huma ġiex gruppi kbar, però l-ebda wieħed mu kbir biżejjed biex finalment juhu sopravvent fil-Partit Nazzjonalista. Għar pratikament għandek zero sum game. Jew xi ħadd minnhom se jiddeċidi jgħid isma' ħa nifqgħu għaliex qatt mhux nerħu, jew wieħed se jipprovaj kisser lilieħor, però l-ebda minnhom għandu s-saħħa biex ikisser lilieħor, jew inkella b'xi mod jew ieħor ikun hemm xi ħadd se jekk ikun xi jidrin delija jew xi ħadd ieħor li jirnexxielu jsib xi diskors li dawn il-ġiex gruppi jġibhom jaħdmu flimkien. U jipprova jirrikonċilja donnu l-interessi differenti. Mistoqsija. Problemi fundamentali oħra, anki ideoloġiċi ġifieri, il-kwistjoni ta' fejn joqgħod il-Partit Nazzjonista fuq il-livell ta' konservattivi u liberali, ċerta issues, has never been resolved. Kull darba li tkun mixu, dejjem tiġi mitfuqha taħt it-tapit, u dawn l-aħħar issa 10 snin, mid-referendum ta' divorzju law, these issues are surfacing. Tittieħu deċiżjoni, pożizzjoni. Michael, il-fazzjoni, jekk inti għandek tim li bażikament huwa li huwa mhux unit, għandek problema kbira biex inti mbagħad iddur fuq in-nies u tgħidlhom tuni l-fiduċja. Inti taħseb li Delija qiegħed indelija tilef iċ-ċans li jaqgħod il-partit għal fadallu ċans, taħseb li mission impossible jiena naħseb li l-problema ġej qabel Edin Delija. Ġifieri Edin Delija għandu l-problemi illi l-ikbar problema hija li ma ċċettawx. Hemm grupp ta' nies li ma ċċettawx bħala kap. Ġifieri grupp ta' Simon Busuttil li għamel biddel l-istatut biex it-lejder itellaw il-tesserati. Ma ċċettax id-deċiżjoni ta' tesserati. Ġifieri dil-kontradizzjoni jifhimgħu biss. Però il-marda ħanajdu hekk il-malest tal-Partit Nazzjonista, il-firdiet within il-Partit Nazzjonista ma bdewx b'dejjin delija. Jiena ngħidlek bdew meta spiċċa Fine Kadamra, fiċċaċċim meta minn dak iż-żmien law kif qal tajjeb kiert tlifna l-maġġoranza. Jiena ngħid bdew meta Tella Lorenz Gonzi u minn Tella Lorenz Gonzi elimina lil dawk li ħadmu biex jitlaħadd ieħor mit-tim tal-partit. Min hemm bdiet il-marda illi għamlu sistema għamilha n-nies ta' Lorenz Gonzi, għamluha n-nies ta' Simon Busuttil, sistema ta' jiena għattilha winner takes all. Jiġri jekk inti immilitajt u ħdimt
biex in-nies jivvotaw il-kandidati il-tesserati jivvotaw kontra dak li tela, minn tela li l-ek jitek bissier. U din marda l-problema li bdiet fil-Partit Nazzjonalista, marda li bdiet propju minn hemm, komplett issaħħaħ bil-famuż Gonzi PN, jiġifieri, li użaw l-isem ta' Gonzi b'dak il-mod, jista' jkun li rebaħ l-elezzjoni però il-konsegwenzi ġifiri serissimi li jgħu fil-Partit Nazzjonista hija propju ġej minn hemm, jien niftakar kien hemm nies jiċċettaw jiena PN ta' m'hux Gonzi PN. It was ħafna nies fil-bidu kienu jgħidu bħala ċajta. But there was more to it. Kien hemm ħolqien ta' undercurrents bla bżonn. Ma jiġifieri. Issa inti dejjem qed ikollok din il-problema fejn min isir leader li dawk li jissapport ma sapportjawx. Jeskluduhom, flok jinkluduhom. But the case in point, Mike, huwa jiena. Nafxaralek, ma mhux issa fejn dindeli, qed nitkellem. Qed nitkellem f'Robert. Ma Robert Arrigo, Robert. Lek nafxara. Sewwa, jiġifieri ara. Issa x'nagħmel nibki. Mhux qed nivvinta, sewwa, jiġifieri. That's what can't take, because some of them intention it, that certain decision it, I'll come in Partit Nazzjonista in broad church there. Fizmin, fizmin mintof, peress illi il-focus kien li jitna ħa mintof minn ħabba l-mod kif jett jitmexxa għaw minn jgħabel minn għaw dik kien, kien ħafna jxuz broad church da taħdem fil kien. Illum daw spiċċaw u biex nkunu wkoll Joseph Muscat kellu l-kapaċità u l-ħżurija kif jidaħħal il-weġġis bej in-nies li jaħsbu differenti within the U jżomm partit li fih il-Partit Laburista hemm minnu mhux kontent bil-neoliberalizmu tiegħu, jiġifieri imma b'xi mod jew ieħor b'xi mod ieħor hija daw inżammu flimkien. Minnu għandu s-soċjaliżmu. F'din l-aħħar sena u nofs bdejt nerġa' nisma' diskussjoni dwar l-ideoloġiji, dwar il-sibijiet politiċi. Minnu liberali, minnu konservattiv, minnu konfessjonali, mhux konfessjonali. Daw għal xi erba' snin sparixxew mid-diskussjoni politika. Kert semma wkoll il-fatt li fil-Partit Nazzjonalista għandek dawk il-faxex li huma pjuttost liberali. Minix kompletament konvint li l-qasmaja, l-ikbar qasmaja hija ideoloġika, jien ngħidlek hija aktar kwistjoni ta' personalità. Għax ifhimni, ma nistax pereżempju niddeskrivi l-mezzola bħala konservattiva ħafna, flaqas liberali ħafna, imma naħseb li ifhimni diffiċli biex tpoġġi label ma' n-nies. Imma din kwistjoni li fil-kampanja, issa niġu għalija aktar tard il-kampanja, imma li fil-kampanja tqajmu issues li huma ideoloġikament konservativi, u mbagħad iktar tard nistaqsi Robert Arrigo. Il-kwistjoni tal-abort kienet pożizzjoni fejn il-Partit Laburista qatt attent li ma jirrispondix direttament, ma jħux pożizzjoni żejt aħna qatt ma konna favur l-abort, ma qas jidħol fid-diskussjoni. U ħalla eżatt, u ħalla ħalla bażikament il-Partit Nazzjonalista jaqdef waħdu fuq din it-tema. Sejvier, di tal-abort li diskutuha meta diskutu l-kampanja, jiena l-punt li xtaqt nagħmel issa huwa li f'kuntest Ewropew issa, il-partiti middle of the road, il-center right u center left, b'mod ġenerali, il-ħadd li għandha, ma marux tajjeb tilfu ħafna siġġijiet fuq livell Ewropew. X'inhu jiġri? Dawk il-partiti li huma middle of the road. Li kienu hemmhekk għal bosta snin qisu minn l-aħħar lejn l-aħħar ta' disajnijiet. Bdejna naraw il-partiti jimxu lejn in-nofs ideoloġikament. F'salt wieħed dawk li ma ħassewx il-pols tan-nies li nqataw minn dak li qed iħossu n-nies, bdew jitilfu l-appoġġ. U Joseph Muscat li għamel għax aħna din mhix biss defeat tal-Partit Nazzjonalista hija rebħa għal Joseph Muscat u l-partit tiegħu rridu ġifieri da xi ħaġa qed jagħmel tajjeb, in-nies ivvutawlux għal performance, ivvutawlux għaliex jispirhom, ivvutaw għal xi raġuni, ivvutawlu. Kieku jiena ma naqbilx li kien hemm xi mossa tani xi partit ieħor inviżibbli tani li ma vvutawx.
biex waslu message. Jekk toqgħod tara it-trends mill-ewwel elezzjoni tal-2004 lil-hawn, dejjem kien hemm tnaqqis. L-ikbar tnaqqis drastiku ma ġarax din id-darba ġara fl-elezzjoni li għaddiet fejn kien hemm diskrepanza tnaqqis 4% fil-voti. Did-darba 2.4% marru nies jivvotaw u ħasru l-voti. Imma fil-verità dan il-partit il-Visibli. Il-votant il-ġodda, il-votant il-ġodda, dan il-punt li rrid nagħmel, illi kien hemm ukoll li rridu nqisu l-kuntest fejn sara din l-elezzjoni, kuntest fejn kellek ċaqliq demografiku biex ngħidu hekk fejn jidħol il-kostituenti, kellek daw tas-16 li vvutaw l-ewwel darba u daw kienu disruptors fis-sistemi kif nafuhom issa. Kien hemm ukoll xi barranin li setgħu vvutaw għax kien hawn min kellu dritt li jivvota u daw forsi ma qsnihom xi ma kien hemm kandidati fuq livell lokali. Li ħarġu u bdew uħut minnhom bdew jagħmlu ċertu inroads. Forsi l-partiti ma tantx taw każ lil dawn il-barranin jew forsi bdejna qisna hekk naħsbu li qegħdin hemm daw ma daw mhux se jivvutaw jew li m'għandhomx interess fil-politika. U mbagħad għandek ukoll ċaqliq intern. Nies li missaw smaru joqogħdu fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Il-Maltin li marru għaw. Mhux nitkellmu fuq indikaturi kbar ħafna li jista' jbillu elezzjoni f'Malta. L-ikbar naħseb li l-iktar ħaġa importanti semmi akkers li ċaqliq soċjali biex ngħidu hekk l-aspettattivi u l-valuri ta' nies. Ħawek sekonda qabel ma mmorru għal break. Nixtieq nitlob ir-reġija Turini klib qasir ħafna, klib qasir ħafna. Tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u mbagħad wara iktar wara Nuri daqsxejn sondaġġi ta' tliet sondaġġi li l-iktar li rbatna fuqhom f'dawn l-aħħar xahar xarej. Jekk tista' tella l-klip ta' Claypooli. Illi minkejja l-surveys matul l-aħħar sena kienu qed jagħtuna telfiet ta' 88,000, kienu qed jagħtuna telfiet ta' 75,000, kienu qed jagħtuna telfiet ta' 60,000. Jidher li fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista beda jissettja, beda joqgħod, beda joħdom dinamika ġdida illi wkoll waslet biex tibda tistabilizza lill-Partit Nazzjonalista. U allura dak huwa wkoll element inkoraġġanti illi jista' jwassal ukoll għal futur. Emek rajna, issa daqxie war nofsinar, meta bazzgament il-rizultat kien ċarli jem distak, bat iktar tart infat distak intqalli, kiber infat ma kien xkiber, l-ewwel rizultat kien infat il-rizultat li l-laqqas, għax Joseph annunzja 48. Minnaħa tal-counting hall, mhux dak l-innunzja issa Joseph Muscat, imma il-punt kardinali huwa. Kien hemm dan l-argument ta' Claypooli fuq l-sondaġġi kienu juru. Ħanuri daqxej, is-sondaġġi x'kienu qed jgħidu, issa dawn is-sondaġġi kienu more or less the same għal numru ta' xhur. Ħanibda b'sondaġġ wieħed, jekk tista' tella ħanibda bil-Mont of the Day, tal-Mont of the Day. Is-sondaġġ tal-Mont of the Day, jekk nistgħu ntellgħu, is-sondaġġ tal-Mont of the Day bażikament kienet turi li dal aħħar sondaġġ ma more or less kien hemm dejjem l-istess tip ta' distak. 53-53%, 35% il-PN. Mbagħad il-Partit iż-żgħar dawk kienu l-figuri dawk kienu fil-marġin of error għalhekk ma tkunx tista' tkun taf eżattament jekk hux iktar jew inqas. Mbagħad naraw tat-torċa. It-torċa li dal aħħar sentejn ukoll bdew jagħmlu sondaġġi. U ta' torċa li ovvjament ukoll kienu ukoll fl-istess silma 57, 37, eċetera, eċetera. Ġifieri u tara more or less it-trend hemmhekk kiet. U mbagħad naraw l-aħħar sondaġġ tat-Times ma jagħmlux is-sondaġġi frekwenti daqs l-oħrajn, imma ukoll kellhom sondaġġ u da sondaġġ wara 55%, 40% għal da. Ġifieri, kull rispett, emmek kien hemm tista' tgħid
Kulħadd kien qed idoq l-istess diska għal darba, il-gazzetti għal darba kien qed idoq l-istess diska. Kien ikoll hemm l-istess riżultat. Riżultat, ifhimni, kien hemm iktar bravu minn ħadd ieħor, mhux se noqgħod niftaħar ftit imma jkuli hemm iżbar. Inti you are within the margin of error. Ġifieri something li. Ma taħsibx il-krajpuli hemmhekk. It didn't kif jgħidu it didn't dig this kind of story, ġifieri tgħid li għax is-sondaġġ qatt ma dawk dak id-distak. It-tinenet. Ovvjament dik is-sondaġġ ta' dak id-distak, id-distak tant huwa kbir li huwa inkwetanti. Ġifieri 40,000 huwa inkwetanti. Ġifieri inti issa ovvjament qiegħed hemmhekk fit-tmun. Ġifieri ħareġa nistaqsik. Set għamlu issa, ġifieri, esattament set għamlu. Għax, we have to look, għattili, we have to look at the result. Irridu nistudjaw xi ġara, irridu na, imma set għamlu. Għax, għax se tistudjaw, tistudjaw rizultat. The result is there. Imma set għamlu, realistikament. Għandek kontrarju għall-Europa, għandek lady PDs u għek, spiċċaw. Ġifieri, it's a lost cause ukoll, ġifieri, meta għandek leader ta' partit iġiblek 1600 vot Malta għawdex, it's a disaster, ġifieri, dawk. Sinjallu dak insa dawk dik għandhom min rispondu għal dawk. Qegħdin titkellmu sa provinzjalista. Aħna intom realistikament se tagħmlu. Jiġifieri qas li t-taffarijiet se tagħmlu analiżi serja indipendenti se tpoġġu lilkom infuskom għal vot ta' fiduċja se tagħmlu realistikament. Jiġifieri hemm mekkaniżmu għal ħafna affarijiet. Ovvjament aħna għadna ma ntqajniex għaliex għatfadal għadal ġemaw wkoll il-tarkus il-lokali ġifiri naħseb li ħajrispekjaw pjuttost dak li kien hemm voti il-ħadd li għadda imma il-sondaġġi konna nseguhom aħna u dejjem kontu kważi der ġifiri kienu dejjem jaqblu matana u allura aħna ħadimna fuq li ħdimna sejf ġifiri Hendon Hart ngħid li aħna ħadimna ħafna biex kemm jista' jkun dak id-distak ma jsirx. Is-surveys mhux għaliex illum qegħdin aħjar milli konna, le, illum telfa u telfa kbira. Imma is-surveys għenu biex aħna naħnu iżjed. U naħseb utility of surveys huwa hekk. L-ikbar surveys li sar huwa l-ħadd li għadda. U m'hemmhekk jiena miflok going back, I prefer to look forward. Għammur għal-break, undur għal-kert, għax nasib wahda mill-iktar affarijiet vera għaw politiċi jgħidu l-ek aħna naraw il-servis imma mumiex bibja, man bat hemm argumenti jħor dwar il-servis. Ibqgħu magħna nkomplu diskussjoni wara l-break pubbliċitarju, nerġgħu niġu ovvjament ħafna punti oħrajn li ntqajmu wara r-riżultat tal-ħadd u dak li tisir bħalissa tal-Kunsill Lokali. Grazie tal-report, ma nifakkarkom taraw ekstra mejf l-studio Kurt Sanson, reporter Rigo, Carmen Sammut, Michael Falzon. Kurt, jien naseb li jien not iktar minnek u inti tgħod mhux ħażin tal-kummenti dawk ix-xenarji ta' wara l-elezzjoni dawk il-press conferences. Din l-ewwel waħda fejn ma kienx hemm dawk il-press conferences tas-soltu fejn il-ġurnalisti jistaqsu kien hemm Aidan Dilley mar fil-counting hall, imma tiftakar dawn il-momenti kulħadd tu miltar u nisaw iktar u nkunu iktar dar u nkunu da, u mbagħad jgħaddu erba' xhur tinduna ħadd ma jkun għamel xejn jew kellha jkun hemm rapport u rapport jgħid 1000 mitħaġa u l-ebda waħda minn dawk l-1000 mitħaġa ma jiġu rispettati u implementati. X'inhu s-sentiment tiegħek? Se jiġi taħseb il-Partit Nazzjonalista? Fimni, se jiġi fil-Partit Nazzjonalista ma nafx. Naf li żguru li ma tantx hemm ħin. Bil-kontra tal-elezzjonijiet. Nissa mill-li kien hemm qabel. Però bil-kontra tal-elezzjonijiet Parlament Ewropew ta' tliet snin ta' tliet darbiet ta' qabel, dawn l-elezzjonijiet ma ġewx sena wara l-elezzjoni ġenerali, ġew sentejn. Huma vera mid-term test. Jiġifieri 2013 kien qed għaddiet bis-sena mill-elezzjoni ġenerali, tista' tgħid tismani skużawna ma' leader illu sena, so wara sena n-nies definitely mhux se jixbgħu jgħidu sma jien votajt sena ilu ħażin, di darba dew sentejn. Issa, jiġifieri għall-elezzjoni ġenerali teknikament 3 snin fadal, jekk tiġi ftit qabel sentejn oħra. Jiġifieri iż-żmien ma tantx huwa favur il-Partit Nazzjonalista f'dan is-sens. U hemm ħafna xogħol xi jsir biex ħadd hekk fuq livell ta' persuni, ta' personalitajiet, kif se ġġif flimkien daw il-fazzjonijiet. Li
huma problemi reali, jiġifieri, u l-Partit Nazzjonista daw esperjenzhom anke fuq livell fil-ħidma parlamentari tiegħu, jiġifieri li inti jkollok f'daqqa waħda MP jagħmellek diskors inċendjarju fl-aġġornament. Mingħajr il-leader ma jkun jaf x'qed jgħid. U mbagħad iswa jikkommetti l-partit fuq xi ħaġa u l-leader. Dawn huma problemi reali li forsi hemm barra ma mhumiex daqshekk importanti għall-elettorat. Però jikkreaw friction interni. Ma fil-qosor, inti ovvjament li tikteb ukoll analiżi u għandek ċertu esperjenzi tal-affarijiet. Kieku kellek tintalab sa ma nafx hekk titolbu, ma kieku kellek tintalab. Skont il-prezzi. Tagħti parir. Robert Kollox bil-prezzi. Tagħti parir lill-Partit Soċjalista. X'taħseb huwa l-parir li wieħed jagħti? Ġifieri fil-kuntest naħseb bil across the board li jaħtieġ li jkollna pożizzjoni b'saħħitha serja li toffri alternanza. Ir-realtà inti x'taħseb li kieku x'għandhom bżonn isir fil-Partit Soċjalista realistikament? Jien naħseb Adrian Dalli għandu mandat leġittimu mingħand il-membri tiegħu, issa he either stands up and be counted, dak li ddeċida li jagħmel New Way, jiddeċidi li jagħmlu huma. Għax ħafna dul dawn l-aħħar sena u nofs rajna ħafna nimxu law, mbagħad paslura, nimxu law u terġa' paslura li xi ħadd hum jikkritikak. Definitely he needs to sit down ma' żewġ MPs tiegħu. Jiġri jekk daw se jmurru Brussell u jagħmlu triq tagħhom, jiddeċidu li jagħmlu li jridu. U Malta kollox ħażin u da. U da għamandu lebda tip ta' kontrol ta' kif da' diskors sejġi koordinat ma' l-partit f'Malta, da' dizastru assolut se jkun hemm, u di ma' nilludux ruħna. Il-Maltin, min joħroġ hemm barra u jikkritika l-Malta, mingħajr raġuni valida, jew tal-li mod li tidher. Raġuni valida. Le, żomm, Robert, raġuni dejjem hemm u hemm, però altru tiġi kritika mingħand xi ħadd who wishes you well. U inti tgħid da għandu raġun. U altru tiġi kritika u tissieħeb ma' nies fil-Parlament Ewropew li daw l-unku għand tagħhom hija sistema tat-taxxa tagħna u xejn aktar u tagħti r-rih il-ħaddieħ. Ħa niġi għal dan punt iktar tard. Ħa niġi għal dan punt iktar tard semmejta Robert u niġi għalija. Meta Muscat kien membru Parlament Ewropew, kien hemm mumenti fejn kritika lill-Malta, but people didn't interpret it this way as it's being done. Għal mhux kritika l-Malta biss. U xi waqaf il-fondi. Ipprova waqaf il-fondi. Waqaf il-fondi jew għalfejn Għalfejn ma ġiċ interpretata b'dan il-mod. Għalix hemm mod. Ħawa f'sekonda, ħandaħħalek ma jimportax. Ovvjament, jekk kien hemm persuna in the news dil-ġimgħa kien David Stellini. U jien intervistajtu mhux għal fatt li informana li kien se jiżenem bħala deputat parlamentari, imma wkoll saħħitu fuq affarijiet oħra. Tistgħu jekk jogħġbok reġija tellgħu li l-ewwel klipp qasir ta' Stellini, David Stellini. Il-Partit Nazzjonalista issa wasal iż-żmien tal-wasa qegħdin fil-mumenti fejn ikunu nafu x'inhu r-riżultat tal-Kunsillu Lokali. Il-Partit Nazzjonalista anke bħala President tal-Kunsill Amministrattiv, jiena uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista, irid janalizza r-riżultat anke fuq livell globali u għandha tintrefa responsabilità politika. Jiena lest li nerfa' responsabilità politika, jien personalment, imma l-umiltà fil-politika titlob li tintrefa' dir-responsabilità u l-elezzjoni li għandna aħna qudiemna kemm tal-Kunsill Lokali kif ukoll tal-Parlament Ewropew titqabbel ma' riżultati mhux ma' surveys, ġifieri t-qabbil għandu jsir ma' riżultati tal-elezzjoni tal-ġenerali kif ukoll tal-Parlament Ewropew ta' 5 snin ilu. Meta tgħid li tintrefa' r-responsabilità politika tista' nkunu iktar diretti, ejja nkun dirett miegħek. X'inti tgħid? Inti qed tgħid li Aidan D'Elia għandu jpoġġu ismu għal vot ta' fiduċja jew sfiduċja ta' vot ta' fiduċja bażikament quddiem il-Kunsilliera. Dik għandha tkun l-istatut biex inkun ferm ma jgħidx hekk qed jgħid wara elezzjoni ġenerali għandu jmur għal vot ta' fiduċja. Ma ovvjament naħseb l-istatut ma ġiex updated minn dak innhar law, imma għandu jpoġġi lilu nnifsu quddiem vot ta' fiduċja Aidan D'Elia? Jiena nħeġġeġ il-kulħadd biex ikun daqsxejn kawt, biex inkunu nafu issa x'inhu l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali u wieħed jiddeċiedi, jiena li qed ngħid huwa jekk id-delegati, jekk il-kunsilliera, jekk l-attivisti jixtiequ li jiena David Stellini nirriżenja minn President tal-Amministrattiv, nirriżenja minnu fih.
Michael Falzon, il-mistoqsija ovvjament fuq fuq kulħati għali ovvjament għan semmi xaħġa l-Italja kienem l-elezzjoniet tal-Parlament Ewropew, 5 Stelle, dewajjo għalli jena għan poġġi li l-nifsi u għal-fiduċi tal-partit. Kienem l-lum Gonzi, Lorenz Gonzi, Lorenz Gonzi, jifimni, ikonem min jiddarra su kol tisma l-ex-prim ministru jati parriri, ma għal li wieħed irrit jara l-affarijiet kif huma, semma u koll mhux biss kienem il-vot tal-istak, kien hemm ukoll vot għal mezzu l-okkaża, ma semmihomx bisimhom, li turi wkoll li vot ta' protesta within the National Party. Ejdin din hija, minkejja l-fatt li leġittamament ġi elett bħala leader, ċertament mhux qed juru fiduċja fih. Hemm problema ta' sfiduċja kbir. L-ewwel ħaġa li ninterpretaw il-voti b'dan mod, kulħadd qed jinterpreta l-voti kif jaqbel. Kif jrid. Dawk li huma kwaldelija jinterpretaw mod, dawk li huma kwentadelija jinterpretaw mod ieħor u jiena mista noqgħod ninterpretahom jiena nispiċċa tirrifletti x'in kont qed naħseb jien minn qabel kif qegħdin jinterpretaw dawn it-tnejn. Dawn rew xi ħasbu. Mbagħad jinterpretaw in-numri biex jiffittjaw mat-teorija tagħhom. Kollek jagħmlu, kulħadd. It is a natural tendency. Ma nistgħu naqblu li kien hemm ċertu kandidati forsi pereżempju Frank Psajla. Ċertament ġie pushjat mill-partit. Ja, m'għandix dubju. Ma ġiex ippushjat daqs ġie pushjat. Ma żmien Gonzi ma kinux jippushjaw il-ċerti kandidati fil-partit. Mela d-dinja bdiet tal-sarta because Metzola kellha il-core group tagħha. Dawk in-nies li appoġġaw l-Adrian fil-tiġrija tal-kap. Ma it doesn't make sense. Il-poplu ddeċida, il-poplu ddeċida kif iddeċida. Il-mistoqsija tiegħek kienet. Il-mistoqsija tiegħek kienet. Saqsi l-Mezzola stess, ma ngħidlek x'inha x'inhi l-ewwel elezzjoni kont ikkontestajta jien u għajtaċċajt. Imma għax il-partit ħadem kontra tiegħi. Ngħidha minn qudiem, għall-partit ħadem biex mhux raċċajt. Saw ma kienu jafu, għalix ta' Gonzi kienu jesku d-dumet. Anki l-Mezzola għamlu laħek, ma talax l-ewwel darba. Saqsijek għamlu li xek il-magna tal-partit taħt Gonzi, ma taħħarġet l-ewwel darba għal-MEP. Għaxek naħdem, ek jaħdun il-magna tal-partit. Ġifieri, din li kif jinterpretaw in-nies l-affarijiet, issa inti għandek il-pożizzjoni ta' Delija. Delija huwa prodott tal-grassroots li reaġixxew għall-fatt li dawk l-elit li kienu jmexxu il-partit, umiljaw il-Partit Nazzjonalista darb tajba xulxin f'żewġ elezzjoni ġenerali. U allura reaġixxew għalih. L-oħrajn maċ dawk li umiljaw il-Partit Nazzjonalista darb tajba ma ċċettawx lil-Delija, u allura se qegħdin fis-sitwazzjoni il-Partit Nazzjonalista. Jekk inneħħu l-Delija, nurtaw il-grassroots. Jekk inħallu l-Delija, nurtaw il dawk li huma konta Delija. X'irid jiġri? Irid jiġri. L-ewwel ħaġa ninsew everybody swallows his pride. U nifmu naħdmu, lejlan illi naħdu l-partit. Jina, ma nemminx dat il-distak kbir ma jimpressjonanix. Jina ma nemminx illi jemxi sinjal li zdidu switchers. Jina ma nemminx, ġivili switchers zdidu fl-ewwel elezzjoni ġenerali, kienu fl-ewwel elezzjoni ġenerali, fit-tieni elezzjoni ġenerali kien hemm switchers li ġew lura, mentri kien hemm oħrajn li marru rawf, un-net riżalt li kienu iktar marru lejn Labour. Issa f'dal punt, jina ngħid li switchers minn kellu jiswitcha ma' Joseph iswitcha mhux se jkun hemm iktar switchers fis-sens li kienu qabel. U l-problema mhux li qegħdin jiswitchaw, in-nies il-nazzjonalisti mhux qed jinfutaw. U ma jridux jinfutaw il-Joseph, u ma jinfutaw. Jifri, inti, jekk inti Joseph kienaw, skużani ta' xejn, skużani, jekk Joseph kienaw fuq, u n-nazzjonalisti kienaw, id-distak kien tant. Jekk in-nazzjonalisti ma votawx u Joseph ma ċaqlax, id-distak kibel. Fil-fatt il-Labour ma ċaqlax. Il-Labour mhux veru bħala popolarità bħala ma ċaqlax. Imma d-distak kibel għaliex in-nazzjonalisti assjenew. Għaliex assjenew in-nazzjonalisti? Għaliex il-ġlied intern li hemm. Issa mhux se ngħid minn għandu raġun, probabbli meta jkun hemm dak tip ta' ġlied intern. Ħatmu għandu raġun f'kollox u l-ieħor m'għandu raġun xejn. Però semma xi żewġ eżempji. Fil-qosor Nadja l-Kamra ordin daħal siglona. Der il-mhemmx koordinazzjoni bej ġol partit huwa fatt. Li mhu jitla fil-Parlament xi ħadd jew mhur fil-Parlament Ewropew u jgħid affarijiet u l-kap ma jkunx jaf u ma jkunx hemm koordinazzjoni. Mela ħandaħħal l-aħħar klip iqsar dal-klip ta' Stellini
fuq punt iħor u bat indur fuq Carmen Sammut niħdu xie spunt minna l-klipp ukoll. Ejdin dilija jekk jibqa' minkejja dak kollu li qed jingħad. Huwa kapaċi jaqgħad il-partit, il-fazzjonijiet u jappella għal floating voter. Qed tagħmel dak il-naħseb li qed tagħmel dak il-kumment, qed tassumi. Mhux mistoqsija qed nagħmel. Il-mistoqsija qed tassumi naħseb li l-fazzjonijiet fil-partit u by the way, il-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista minn dejjem eżistew. Min żmien anke Erik Mizzi, liberali u konservativi. Jiġifieri qed tassumi naħseb jew il-mistoqsija qed tassumi li l-fazzjonijiet l-alleanzi huma l-istess qabel l-elezzjoni din l-elezzjoni. Wara din l-elezzjoni naħseb li qed naraw shifts fl-alleanzi. Interessanti bħala kont dan. David Cellini, ovvjament jiena sibtu bħala bniedem ma konċ nafu minn għadam, bħala bniedem li huwa interessanti ħafna biex titkellem miegħu. Għandu ċertu naivete, imma fl-istess ħin hemm ċertu mhuwiex bniedem sempliċi meta jrispondi. Tkellem dwar il-superfiċjali. Le, mhuwiex superfiċjali. Le, ma naħsibx li huwa superfiċjali. Naħseb li anke dak l-istil biex bista Cellini, ma huwa stil qawċi wkoll. Li l-affarijiet ċa ċertu. Huwa sinċeri iktar mill-naiv naħseb jiena. Eh, ma ifhimni fil-kuntest Malti daqsxejn naiv. Li nistaqsik hija fuq dan li semma ta' fazzjoni ġodda. Jista' jkun li hemm nies fil-Partit Nazzjonalista li la kienu ta' Simon Busuttil, la kienu ta' Delija, qed jaraw l-interess tal-partit. Xavier, fil-2000... Inti, ċertament ma tiġix fil-Partit Nazzjonalista u ma tiġix mitla tal-Partit Nazzjonalista, imma tiġi tista' tara bħala possibilità li jkun hemm nies tan-nofs jew nies li jkunu assolutament mhux aligned ma jinteressom il-partit u jagħmlu xi ħaġa. Ara, naħseb jiena għall-ġid tal-pajjiż għandna bżonn oppożizzjoni. Waħda mill-aktar affarijiet li jinkwatawni hi li bħalissa l-oppożizzjoni hija weak. Il-stift meta mort nivvota għajt ma bniedem anzjan. U da u speċi qed nitkellmu fuq din il-concern li l-oppożizzjoni tinħass li hija dgħajfa. U qalli ħażin anke l-gvern għandu raġun naqbel miegħu 100% qalli għax sikkina biex taqta' ċi tissinna ma libes. U dan kien xi ħaġa li laqtitni ġifieri tirrifletti eżatt dak li inħoss. Issa fl-2008 jien kont parti minn tim ta' nies li konna strani għal partiti politiċi u talna tqabadna nagħmlu l-analiżi tat-telfa tal-Partit Laburista. L-2008 mhux ħafna snin ilu, il-Partit Laburista kien frammentat. Daqs kem, għadin najdu li huwa frammentat il-Partit Nazzjonalista l-lum u kultant tibda tgħid a week is a long time in politics, ma jiġifieri muqaf l-affarijiet mhux impossibbli li joħroġ figura minn x'imkien li jirnexxielu li għadha l-fakku. Jekk mhux se jkun on message il-kelma li qed naħseb li qegħdin naqblu fuqha, jekk il-messaġġ, il-viżjoni ta' partit ma tkunx unita, in-nies jitfixklu. Jiġifieri, what does the PN stand for? U din hi xi ħaġa li irid isibha, irid ikun hemm analiżi. Issa jiena naħseb li l-analiżi ma saritx, jiena nara li l-analiżi mill-2013 li law, il-Partit Nazzjonalista naqas li jagħmilha tgħiduli fl-2013 saret analiżi meta saret. Wara li kien diġà kważi deċiż meħa jkun hemm xejn. Uħut minn nies li kienu f'dik l-analiżi kienu diġa qegħdin f'karigi u qed jippuntaw għall-karigi fil-partit u jerġgħu wkoll li uħut mis-suġġerimenti ma natawx widen. Tinsilef u anzi ġara l-opposti. U mbagħad ġara l-elezzjoni li għaddit fl-2017 immorru għal telli għal mexxej. Għandek it-tesserat li suppost qed jieħdu deċiżjonijiet informati. U saret analiżi biex tinforma l-tesserati għal x'sar ħażin u l-affarijiet li huma ħażina mhumiex fil-programm għax fil-programm naħseb jien ikoll inħares lejn ħafna mill-proposti li kien hemm issa kien hemm programm huma proposti li jaqblu fuqhom ħafna nies. Imma l-mod meta tagħti immaġini ta' partit li huwa frammentat, in-nies il-kelma fiduċja importanti fil-politika għax fiduċja
kert semma tajja fil-lum nejdu ħaġa u l-għada għalix ikun hemm pressures minn x'imkien ieħor id-dur ir-rotta. Jiġifieri dawn huma affarijiet naħseb jiena meta inti meta tkun qed tagħmel kollok strateġija trid tagħmel evaluation minn żmien għal żmien. U jekk wara din ma sirx evaluation, u l-evaluation ma sirx biss fuq l-issues li ħanitkellmu fuqhom, imma trid issir kompleta minn fuq s'isfel. Hemm issues kbar jiena tinkwetani l-qagħda finanzjarja tal-partit, għax kif jista' jkollok partit, pereżempju, li ġielet b'mod sinifikanti ma' incumbent party li qiegħed fl-istat finanzjarju li qiegħed bħalissa. Jiena m'iniex mitla tal-partit imma nies jitkellmu. U għandek ħafna issues importanti, il-kampanja naħseb li tajjeb li nitkellmu fuqha Saviour għax jiena naħseb li kienet problematika. Se niġu għalija wara l-break. Ma qabel ma ndur għall-break, kumment qasir fuq dal-punt partikolari. Nixtieq ma tajniex imma inti issa Robert Arrigo, ovvjament, qed nistaqsik issa da. Ma taħsibx li mhux se nistaqsik jekk qegħdin li hija għandu xi mur quddiem il-Kunsill Ġenerali u tla' vota fiduċja, naħseb dik hija deċiżjoni tiegħu. Jien ħa nistaqsik imma inti se tipprova tara li jkun hemm rapport bis-serjetà. U li dan il-rapport jelenka numru ta' affarijiet u jiġu implementati jew se tgħid u jwassal nibqgħu għaddin. Din mistoqsija. Jiena bdejt lek qabel. No action is no option. Jiġifieri l-idea li għandi jiena hija li tridu jsiru dawn l-affarijiet kollha biex aħna nimxu l quddiem. Functions u d-nies jitkellmu l-kap ma jafx. Mu veru xejn. Imma il-Labour Party sfrutta dak il-messaġġ li aħna negattivi, imma hemm il-fej proposta, imma aħna mifrudin u jekk konna qabel wara l-elezzjoni ta' Adrian, żgur m'aħniex issa. Imma interessanti wkoll. Il-kapijiet għall-antiki. Ta' qabel. Kienu saqsew l-Adrian Delija biex joħroġ għall-Kunsilli Lokali. Kienu saqsuħ biex joħroġ għall-MEPs. L-elezzjoni ġenerali. Mbagħad ġifieri hemm question. Issa ħażin il-bniedem? Dan ma tbiddilx, ġifieri again minn xi ħadd li ma votalux. So rridu naraw l-affarijiet kollha bla għaġla għax wara il-ħadd jiena kont brodu, ġifieri. U forsi palma mitli inti qed nitfarfar ftit għadni, imma slowly, we have to arrive over there. Okay. Għamur break budgetarju, ħanitkellmu dwar il-kampanja, ħanitkellmu dwar l-aspettativi se mhux tal-partit sensta, ma ovvjament tan-nies fi triq, tan-nies li bażikament ikun qed jistennew li ssir xi ħaġa fil-partit sensta, nies li forsi fil-passat ivvotaw għal dal-partit li wkoll jaħsbu li m'għandux ikun li f'pajjiżna ma jkollokx partit wieħed biss li kompli għaddej. Wara l-break purġitarju. Grazzi tal-li bqajtu magħna, nfakkarkom intraw extra kull nhar ta' ħamis fuq TVM, ripetizzjoni tvm.com.mt kif ukoll mododay.com.mt. Magħna fl-studio Kurt Sansone, Robert Arrigo, Michael Falzon, Carmen Sammut. Jien ħanexaq tneġa' miegħek Kurt. F'din elezzjoni u ħandur sa fuq il-kampanja, f'din elezzjoni kien hemm ovvjament il-kampanja ta' Joseph Muscat li ħafna drabi inti kellek l-esperjenza ikollok attività organizzata u mbagħad tinaħa l-oħra mod speċjal fil-bidu ta' Mejju ma kienx hemm dak l-attività qed nitkellem mal partner sensta, imma kif ukoll il-messaġġi. Mela tqabbel il-messaġġi, it-temi, x'rajt inti f'din kampanja? F'dak ta' erba' ġimgħat. Innaħseb hawn Roberta, però l-ewwel messaġġ li ħareġ fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista, l-ewwel billboards li ħarġu kienu pratikament minn Rom, this is more of the same tal-kampanja ta' sentejlu tal-elezzjoni ġenerali. Kienu l-billboards Konrad Mizzi u l-korruzzjoni li ma tawx ħiel. Li hawnhekk hawn xi ħaġa ġdida, xi ħaġa differenti. Issa jien mhux qed ngħid, qabel Robert qal
ma ġarax affajiet iżjien, żgur li ġraw affajiet iżjien, u l-gvern tista' tikkritikaħ fuq elf mitħaġa, u tal-Panama ma tinħafix. U mhux qed ngħid li l-Partit Nazzjonalista għandu jisotħal u jagħmel żib u jgħid mela l-Ministru quddiem mhux se nikkritikaw, però hemm modi differenti ta' inti kif tista' tkun qiebes fil-kritika tiegħek, twassal il-messaġġ u ma jkunx dak biss. Iġri, meta Adrian Delija, f'Novembru li għadda, għallet il-kwistjon ta' 17 Black u tkellem fil-Parlament, naħseb kien wieħed mill-aħjar diskorsi tiegħu ta' kif spezzetta l-argument ta' għalfejn din hija ħażina u x'għandu jsir. Però mbagħad jgħaddu ġimgħatejn u jkollok il-fazzjoni l-oħra is not satisfied b'dak li qal Adrian Delija, jridu iktar, we want more blood, u f'daqa waħda d-diskors isir iktar isteriku. U tibda tgħid, isma' ma hawnhekk, x'qed jiġri? Dak kien diskors tajjeb qiebes u wassal il-messaġġ li għandu jwassal, u mbagħad daqqa waħda nerġgħu mmorru ġiex passi lura għaliex għandek fazzjoni li mhix sodisfatta. U naħseb din ħarġet ukoll fil-kampanja elettorali dis-dissonanza. Jiġifieri sa Robert jgħid le, ma ħanniex mifrudin u mu veru xejn li jkun hemm min hu fil-Parlament jitkellem mingħajr ma l-kap ikun infurmat. Minix għabu ġimmeri għax u jaġġu għal-partit. Pero minn barra, definitivament ta' kide. Iġviri. Għalli xil-Labor għamel. U le, mux xil jek taħseb li l-Labor jgħalli xut jgħal-ġekxin. U kolħad zaqqa wahda jibda jara kif qed jgħid il-Labor. Taħseb qed tilludruhkom. Nies li qed iħarsu b'mod razzjonali lejx qed jiġri. Jinterpretaw daw l-affarijiet b'dan il-mod. Il-Labor ikun intelligenti biżejjed li jgħid in-nies qed jinterpretaw hekk mela jien nirrinforzaw ilu. Imma mhux għax in-nies jibilgħu dak kollu li qed jgħid il-Labor, come on. Michael, foka ftit fuq il-temi prinċipali għallina żgħin, għax jiena niftakar oġġett wieħed xi ħadd naħseb kien Godfrey Greenman, naħseb inti kont miegħu dakinhar tal-elezzjoni marx ikontx miegħu fuq it-television, imma Godfrey Greenman għal punt importanti. Fejn qal il-Partit Nazzjonalista se jiftaħar b'elfej proposta, imma ngħid ħlief għal dak li kiteb il-ktieb bil-bleva pop, elfej proposta ma jkun qrhom ħadd. In-nies jaraw, ovvjament, dawn l-għam messaġġi. Di tiġri f'ħafna elezzjonijiet. Eżatt, dan il-Labor Party pubblika l-programm elettorali wara l-elezzjoni. Ejwi, ma il-realtà hija. Għalhekk kinti, inti persuna ovvjament panna news junkie, ġieri m'intix the average, imma inti mill-perspettiva tiegħek. X'kienu tliet temi li waslu għandek mill-Partit Nazzjonalista li kienu il-temi prinċipali tal-messaġġ tagħhom politiku? L-ewwel ħaġa kien hemm il-messaġġ tal-abort, il-messaġġ tal-kanser, il-messaġġ ta' Timmermans tat-taxxi. It-tlieta messaġġi b'saħħithom, però twasslu bl-iktar mod atroċi u bl-iktar mod ħażin. Pereżempju, il-kanċer minn fejn ġejja li jridu nirpovu il-kanċer. Il-EPP għandu position paper li qalu aħna l-Ewropa qed jissuġġerixxu l-Ewropa għandha timmina biex sal-2030 minn għalija ħadd ma jkollnax nies imutu bil-kanċer fl-Ewropa u għamlet lista ta' affarijiet li għandhom isiru. Bkun rispett lejn il-PPP naħseb qed joħolmu ma nafxiex iridu jmutu nies jiġifieri. Jiena issa jkollha qed joħolmu. Però my point is illi din position paper qed jinbuxtaw fl-Ewropa biex jittieħdu ċerti passi. Ma rriżultax mill-kampanja billi jgħidu jridu nerpu fuq il-kanċer. Anzi kien hemm nies li għalu xogħol każa qed jippruvu jippolitizzaw il-kanċer. Ma jista' jkun Michael. Ma jiġifieri il-problem was. Jista' jkun Michael. Il-problema li qed ngħid hija il-mod kif twassal il-messaġġ. Ma jista' jkun ukoll li l-fir-realtà hija l-nies li ħafna nies jesperjenzaw il-marti tal-kanċer fil-familja tagħhom. Eżatt, ġifieri u minn sofri aktar minn ħadd ieħor, jafu li realistikament f'pajjiżna is-servizz ċertament mhuwiex ħażin. Issa dik mhix kwistjoni ta' politika, kwistjoni hija tikkomba. Is-servizzi ta' saħħa tagħna mhuwiex ħażin, ġifieri kieku jinnaf. Kieku jinnaf hemm situazzjoni fejn hemm. Ma mhux qed tifhem mhux qed tifsab. Hija kwistjoni aspirazzjonali sejf li qed tgħid. Qed ngħid li inti tista' taspir li inti l-IPP qed tgħid l-Ewropa tinvesti fl-riċerka u ħafna affarijiet oħra mhux tinvesti. Le le mhux hekk biex għandi l-aspirazzjoni. Is a good thing. Nazzjonalisti huma qegħdin fil-IPP.
Meta waslu biex dal-messaċċa li BP waslu lil-votant Malti. Jagħmlu flok. Carmen fuq dal-punt partikolari. Li fatt naqbel ma' Michael li daw il-200 proposta li kien hemm u jingħid 200 wis. Kont issib issib fil-Kunsilli. Tliet messaġġ imqart li ta' erba' u what PN stands for. U daw kredi jasluli. Il-messaġġi pożittivi il-messaġġ pożittiv. Wasal fl-aħħar ġimgħa u nos bdejna naraw il-posters tal-kandidati u forsi xi ħaġa pożittiva hekk li mhix dark. Hija kampanja distopika mill-bidu sal-aħħar. Pereżempju, jiena n-Italja hemmhekk naqbel. Le mhix the same core, imma tradizzjonalment ġenerali. Il-kampanja għasma fitnej, l-ewwel parti parti negattiva. Imma damet twist negattiva, Michael, damet twist. Damet twist hija permetti li issa. Jiena lija, daw it-tliet punti, kien hemm it-temi tal-mewt. L-abort, il-kanser, u mbafgat, tmufgat. Issa dawk kollha li kollha ta' traffiku, għan naħseb li l-votanti kollha għandhom iktar minn 7 snin u nafu l-problema ta' traffiku. Qed erna jilha hawnhekk rridu naraw se nagħmlu fuqha. Jiġri bħala pajjiż. Minnha madwar il-mejda jitlaq il-karozza l-ewwel wieħed. It-tieni tal-kanser kif qiegħed jgħid Michael hemm din ixu tal-abort ixu li ddaħlet fin-nos. Għas kien hemm għalfejn. Fil-fatt fakkritni fil-kampanja elettorali l-ewwel waħda tal-2004. Fl-2004 permettili. Michael, fl-2004 il-kampajn tal-Partit Laburista tal-2004 meta l-PL kien fil-referendum kontra sħobija kienu jsemmu l-abort. Kienu jisemmu issues li huma l-valuri, l-identità, li ħantilfu l-identità, issa daw l-issues minn kampanja negattiva tal-referendum. Kważi kważi għaddottom il-PN f'di kampanja. Għax daw huma l-issues. Mela ħandu, jiena il-kwistjoni kollha qiegħda. Inti semmejt il-fatt, inti semmejt il-fatt garba wkoll fil-break, mhux offer, u se tkellimna offer, għax. Novel li xulli xurġi. Imma li minn da kollu? Ħabba l-età, ma? Ħabba l-età. Li minn da kollu? Il-kwistjoni kollha hija li hemm deputati nazzjonalisti li jkellmuk, li jkellmuk mhux qed jillik jew stejjew xi ħaġek, jgħidu li aħna pereżempju jiena ma niltaqgħux għalih. L-aħħar darba li ltqajna, pereżempju, jgħidu lek l-aħħar darba li ltqajna meta kien hemm diskussjoni u ltqajna, skużani, diskussjoni ta' 20 minuta fuq il-mina biex nieħu pożizzjoni. Jista' jkun li il-problema li għandu Aidan Delija li he could mean well imma ma jafx li u biex jirbaħ il-fiduċa tan-nies ta' madwaru irid jinvolvihom, irid jinkludihom u ma jridx jibqa' hemm dawar sempliċement tlieta min-nies li ħafna drabi jgħidu li jesser jew kellha jkunu qed jgħidu l-affarijiet li jittisma' biss. Kiena kelli il-grazzja. Ma nafx kien bda taħt fejn hekk għajda meta tgonzi. Eżatt. Illi hemmhekk. Issa serja li tirrapportaha it-Times, fimt? Meta saret taħt l-oħra qatt ma rrapportaha. 2003 tlajt l-ewwel u kien hemm il-kap Edvin Kadami. U saru parliamentary meetings every month. Taħt Gonzi saru parliamentary meetings anke għal 5 minuti. Darba kull 6 xhur. Simon poġġa il-loġika u kważi konna qegħdin nintaqgħu kull ġimgħa. Illum qegħdin nintaqgħu kull xahar. Issa jekk tintaqgħu fl-ewwel tax-xahar u mbagħad il-next month ħadd titlaq. Iva, imma skont istatut tintaqgħu kull xahar u kull xahar. Well said, interessanti li qed tgħidli dal-punt. Dal-punt interessanti, imma ġifieri inti qed tgħidli. Mela ħadd nistaqsik mistoqsija iktar. Sempliċi mela. X'hemm ħażin mela? What's going wrong? Għalfej l-equation mhux qed tinkwadru. Jiena naħseb u l-kampanja trid tarab mhux billboard waħda, imma l-varjanti tal-billboards kollha. Aħna kellna 29 billboards, Labour kellu 150 minħabba il-problema tal-flus. U jiena dak li ġbarna fil-maratona dawk intefqu. Enesajt, wara 25 sena fil-gvern, ma konx istenna l-Partit Nazzjonalista kien ikun pożizzjoni pjuttost tajba finanzjarjament. Le, kont nistenna, ġifieri kont nistenna ħafna ħjar żgur. Ġifieri jekk illum ngħidlek, jekk taħt Aidan Delija aħna bdejna minn zero, illum
inkunu very good. Menta mill minus. F'kollox. Imma aħna bdejna mill-minus. Bil-minus okay. F'kollox jiġifieri. The... So attakka l-Adrian forsi ma delivery għax okay. Mal-lower. Imma put daw il- Fada l-pomeriti u rrid nagħmel da. Anna mistoqsija lil kulħadd. Inti taħseb li din dilija għandu jibqa leader għandil FM. U fil-ma ċirkustanzi ma jibqax leader. Għandek 60 sekonda biss. Le, Irin Delia għandu jibqa leader żgur. There is għandek tliet snin sal-elezzjoni u nkun ġennata nerġgħu nġibu third leader in on a span of 9+ snin. It is it's a no-go situation. Kenna wkoll il-partit tajt li naqblu telf. Imma lejm kienet li l-partit kien jiddistruġġi ruħu. Aħna kellna, jiena kelli ġurnalisti ta' gazzetti Ingliżi jgħidlu hello Robert, il-viċi kap tal-ex-partit nazzjonalista. Hekk kien hemm ġurnalisti li rrapportawni għaliex ġbart il-flus mill-attivitajiet. Dejjem kien hemm a concentrated effort minn kulħadd li partit nazzjonista jispiċċa. Ma spiċċax qiegħed ħażin biex naraw kollox kif suppost. Jiġifieri aħna rridu nagħmlu l-għalmu tagħna biex naraw kif nistgħu waslu għat tliet snin. Mod telegrafiku, x'għandu jagħmlu? Jifimni, naħseb il-problemi jmorru beyond Adrian Delia, so li jitlaq Adrian Delia ma nafx tista' solvi dal-istadju. Għinti mhux laq hemm neħejt il-xaħat, tittara minn se tporġi u jekk ser nexxu isolvi x'quq. Għandu bżonn mod telegrafiku Michael. Adrian Delia ma ħalaqx il-problema, jista' jkolli ma solvijiex, ma żgur ma ħalaqixu. Jekk neħi l-Adrian Delia se jkollok kreazzjoni ta' min rridu kontra jekk tħalli hemm żandek kreazzjoni. Irridu ninsew id-differenzi kif konna nkantaw darba. We swallow our pride, everybody, kull minu fil-Partit Nazzjonali should swallow his pride or her pride biex jipprova u jikordina u jimxu fl-imkien, mux inkollu jgħatu l-gambet il-xuxi. Carmen, Samud? Jena naqbel matlita l-oħra li lissa jissa jkun mux il-waqt li l-Partit Nazzjonali sta ħares lejn leader ġdid. Importanti imma li l-oppozizjoni tissaħħaħ li l-Partit Nazzjonali sta it pulls it socks up. L-elettorat wara li mux lest li mur fuq partiti oħrajn. Ġifiri bħal donnu li qed jistenna li din il-ħaġa ssir. Nirringrazzja Kert Sansone, Robert Arrigo, grazzi, Michael Falzon, Carmen Samud, lilkom li kontu miegħi, kunu miegħi nhar il-ħamis fl-istessin, fl-istessin 10, dejjem fuq TVM. Grazzi lilkom.